Sitwazzjoni bla kontroll fil-Marsa minkejja l-wedi li l-lokalità se tkun massa aħjar kontra l-illegalitajiet. Diversi ritratti li waslu għand dan l-istazzjon fl-aħħar jiem juru ksur ta' liġi sfaċċat quddiem għajnejn kulħadd, saħansitra fuq l-għatba tal-Kunsill lokali fejn fl-aħħar jiem kien hemm persuni rieqda matul il-lejl tant li kellhom jittieħdu passi mill-pulizija. Fost oħrajn fil-Ġnien bis-Swit Triq Diċembru 13 fejn sa minn filgħodu wieħed jista' jinnota b'ċejjeċ tal-kartun iservu bħala sodda bl-imħadda fuqhom lesti għal-lejl. Dan il-Ġnien sar il-mekka tal-illegalitajiet tant li fl-istess ritratt jidhru bottijiet tal-birra minkejja li huwa legali li jkun hemm xorb alkoholiku f'post li suppost jintuża mit-tfal. It-tipjib li wkoll huwa legali fil-ġonna sar in-normalità. Da fl-istess waqt li fil-lokalità fl-aħħar jiem seħħew diversi argumenti. Il-ħadd biss għal-ħabta tas-sija ta' filgħodu seħħet ġlieda fil-Marsa. Hekk kif argument bejn żewġ tirġiel u mara il-koll Afrikani skala tant li twadbu fl-ixken tal-birra u oġġetti oħra bil-mara tispiċċa l-isptar. Ftit qabel ġewwa l-Marsa stess inqala argumenti ieħor bejn żewġ nisa fi triq il-Marsa. Fuq il-post isseħħu numru ta' pulizija tal-RIU biex jikkalmaw is-sitwazzjoni. Is-serq ukoll sar in-normalità b'wieħed mill-iktar każi riċenti jkun il-ħamis li għadda meta persuni nnutaw li l-raġel dieħel fi proprjetà fi triq Sant'Antnin minn fejn seraq xi għodda. Il-pulizija ma laħqux waslu bir-raġel jaħrab mill-post. Persuni li tkellmu ma' Net News iddiskrivew kif iħossuhom abbandonati mill-awtoritajiet. Fakru kif is-sena li għaddiet fit-toroq Marsin deru saħansitra s-soldati biex jikkontrollaw sitwazzjoni li kienet ħarbet minn taħt idejn l-awtoritajiet. Iżda qalulna li issa is-sitwazzjoni hija fl-istess livell jekk mhux għar. L-istess persuni li tkellmu magħna u oħrajn li għamlu dan fil-grupp il-Marsa illum staqsew fejn huma s-soldati li wieħed il-Ministru waqt li oħrajn qalu li s-soldati li ntbagħtu għal ftit jiem is-sena li għaddiet intużaw biss bħala spettaklu biex jagħlqu ħalq il-Marsin.